Ħalluhom it-tfal iż-Żgħar, ħalluhom ħajjersqu għandkom. Ħalluhom it-tfal iż-Żgħar jittawlu fil-jar tagħkom. Ħalluhom it-tfal iż-Żgħar il-isnu dan ġalbkom. Għandna bżonnkom għax mingħajrkom ma ngħixux. Ħalluhom it-tfal iż-Żgħar, ħalluhom ħajjersqu għandkom. Ħalluhom it-tfal iż-Żgħar jittawlu fid-djar tagħkom. Ħalluhom it-tfal iż-Żgħar il-isnu dan ġo qalbkom. Għandna bżonnkom għax mingħajrkom ma ngħixux. Ħalluhom l-itfal tal-missjoni jurukom minn xiex tassew neqsin mill-edukazzjoni, mill-ikel u mix-xogħol, nuqqas ta' mediċini hemm ukoll. Ħalluhom it-tfal iż-Żgħar, ħalluhom ħajjersqu għandkom. Ħalluhom it-tfal iż-Żgħar jittawlu fid-djar tagħkom. Ħalluhom it-tfal iż-Żgħar il-isnu dan ġo qalbkom. Għandna bżonnkom għax mingħajrkom ma ngħixux. Ħalluhom l-itfal tal-missjoni Maħbuba minn Alla tassew, uruhom din l-imħabba, imħabba kbira immens, irfgħuhom mill-miżerja illum stess. Ħalluhom it-tfal iż-Żgħar, ħalluhom ħajjersqu għandkom. Ħalluhom it-tfal iż-Żgħar jittawlu fid-djar tagħkom. Ħalluhom it-tfal iż-Żgħar il-isnu dan ġo qalbkom. Għandna bżonnkom